Wara ġimgħa bejn Sema u Ilma, l-immigranti abbord l-Alan Kurdi ingħataw provvista ta' ikel u affarijiet bżonjużi mill-NGO MOAS. L-attivisti tal-MOAS telqu minn Malta u fl-aħħar 24 siegħa irnexxielhom iwasslu dawn il-provvisti tant bżonjużi. Il-63 immigrant għadhom qed jistennew li jidħlu f'port sigur wara jiem ta' riħ qawwi li affettwhom mhux ftit. Il-grupp fuq dan il-bastiment jinkludi 11 mara, tifel u tarbija. L-ekwipaġġ abbord dan il-bastiment ta' salvataġġ li hu mmexxi mill-laqda CI qed jgħidu li l-immigranti qed jiġu mċaħda mid-drittijiet bażiċi tagħhom. L-istess immigranti li ġew salvati ġimgħa ilu rrakkontaw stejjer ta' tkexkix dwar il-mod kif ġew trattati fil-Libja. Stejjer ta' stupri, abbuż ta' swat u traffikar tal-persuni. It-tlieta, il-Forzi Armati ta' Malta evakwaw waħda mill-immigranti nisa ta' 24 sena wara li kellha bżonn l-assistenza medika. Il-Gvern Malti għadu siket dwar dan kollu. Intant f'każ separat 8 persuni huma maħsuba li ntilfu fil-baħar il-barra mill-kosta Libjana u t-tama li nstabu ħajjin kważi sfumat fix-xejn. Dan ħarġ minn rapport li għamlet laqda volontarja Alarm Phone fejn qalt li għal ħabta tas-6 ta' filgħodu tal-erba' irċevew telefonata li kien hemm dingi f'diffikultà madwar 20 persuna abbord inkluż nisa u tfal. L-immigranti qalu li 8 persuni waqgħu il-baħar hekk kif id-dingi beda jintelab l-ilma. Skont Alarm Phone, l-awtoritajiet kollha kienu informati b'dak li ġara, inkluż Malta. Il-volontiera tal-Għaqda Mediterranea Saving Human qed jappellaw għal intervent urġenti fiż-żona fejn seħħ dan in-nawfraġġju.